Għal-Kap Nazzjonalista Adrian Delia, iċ-ċekkijiet ta' ħdax miljun u ħames ewro li l-Gvern taf rivużjoni f'taxxa lill-Ħaddiema Maltin u Għawdxin huma Ħmerija. Iċ-ċekkijiet tal-40, 50, 60. Ma dik hija kompletament ħmerija. Din kienet it-tieni sena konseguttiva li l-Gvern baċċek lil kull min jaħdem sew jekk full-time jew part-time. Bl-ammont imħallas ivarja minn 40 euro għal massimu ta' 68 euro skont id-dħul tal-individwu. Min din il-miżura se jibbenefikaw aktar minn 200,000 u 7,000 ħaddiem u ċ-ċekkijiet li Delia sejjaħ Ħmerija bdew jintbagħtu minn nofs April. Din il-miżura tfasslet b'tali mod li dawk li għalaw l-iżjed jieħdu 40 euro, filwaqt li dawk li għalaw lanqas jieħdu 68 euro. B'kollox f'sentej il-ħaddiema se jkunu daħlu f'butom 23 miljun euro. Iżda għal-kap tal-Oppożizzjoni li għamel snin twal biex ħallas it-taxxa dovuta lid-Dipartiment tat-Taxxa, din ir-rivużjoni fit-taxxa mixejn l-Ħmerija. F'intervista fuq il-medja tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delia qal li l-Gvern qed jikkalpesta lil Maltin u l-Għawdxin, għax qal li l-ġid li qed jinħoloq mhux jitqassam fost il-Maltin u l-Għawdxin. U mhux il-Gvern li jikkalpesta lil Maltin u l-Għawdxin. Delia għal darb'oħra reġa' kien negattiv u qal li dan il-Gvern qed jgħerri pajjiż, Gvern li bil-pjan ekonomiku tiegħu pajjiżna qed jirreġistra surplus flok deficit. Qed jgħerri iktar. F'waqtiet isteriċi Adrian Delia beda jgħid li dan il-Gvern m'għadux jitkellem dwar il-fabbrika tal-kanċer. Dan għax għallaq il-power stations li kienu jaħdmu bl-aktar żejt li jniġġes b'detriment tal-familji Maltin u Għawdxin, l-aktar tan-naħa t'isfel ta' Malta. M'għadux jitkellem fuq il-fabbrika tal-kanċer? F'intervista ta' madwar sija li fiha kritika biss u ma tkellimx dwar il-viżjoni tiegħu, reġa' qal li Malta hija l-ar fl-Ewropa. U għalar fl-Ewropa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.